l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bużieqa oħra. Fin-nadur il-Partit Nazzjonalista organizza laqgħa l-partitarji tiegħu il-kap Bernard Grech infexxa attakka lil Partit Laburista. Fostajat u isterizmu solitu tiegħu kull nhar ta' Ħadd, Grech qal lin-nies biex jivvotaw lil Partit Nazzjonalista imbagħad iħallu f'idejh. Oħroġ ivvota lil Partit Nazzjonalista fit-8 ta' Ġunju imbagħad ħalli f'idejna. Fid-diskors tiegħu qal il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ekonomiku li ppreżenta fl-aħħar elezzjoni ġenerali u minkejja li ġie sfiduċjat qal li kulħadd qed jaqbel miegħu. Illum kulħadd qed jaqbel magħna. Bernard Grech anke kompla jattakka lil gvern fuq il-pensjonijiet quddiem żidiet sena wara l-oħra f'kull baġit. Sa dan it-tant fl-istess laqgħa fir-Raħal li huwa magħruf li huwa militat mill-familja tad-deputat nazzjonalista Chris Said, tkellem id-deputat Alex Borg dak li l-midja semmietu bħala l-persuna minn tnejn li qed jippuntaw biex jieħdu post il-kap Bernard Grech wara Ġunju. F'botta għal Grech u ta' Said sellem lill-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono u għalli kien għadu kif maranda għax ma kienx se tkun preżenti għall-attività tal-kap. Ħuti nazzjonalisti. Ma nsellem l-eks Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono. Alex Borg imbagħad infexxi attakka l-ħidma ta' Gvern Laburista f'din il-gżira minkejja li f'Għawdex żdied sew in-numru ta' Awċin jaħdmu hemmhekk stess meta mqabbel ma' żmien Gonzi PN imbagħad semma it-terminal taċ-Ċirkewa. Nesa kompletament lill-Għawdex u lill-Awċin. It-terminal taċ-Ċirkewa it-terminal taċ-Ċirkewa li kien dam ħafna biex sar kien spiċċa sar b'konkos difettuż tant li kienet din l-amministrazzjoni li kellha tindirizza dan.